tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Insellem lill-komunità, insellem ukoll lil min segwina fuq TVM u fuq pjattaformi oħra diġitali. Illum il-Katidral tal-Imdina qegħdin nagħmlu l-festa tal-konverżjoni tal-Apostlu Missierna San Pawl. Id-data tagħha kif tafu hija l-25 ta' Jannar, imma l-Katidral nagħmluha il-ħadd qrib din il-festa. Nitolbu għalhekk l-interċessjoni tal-Apostlu Missierna fil-konverżjoni tiegħu, naraw il-bidu tal-konverżjoni tagħna. U fil-bidu ta' din il-quddiesa nitolbu wkoll maħfra ta' dnubietna id-don tal-konverżjoni. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijiet. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla Inta għallimt lid-dinja kollha bil-pritki tal-Apostlu Missierna San Pawl.
li l-lum qegħdin niċċelebraw il-konverżjoni tiegħu. Għamel li aħna nimxu fuq l-eżempji tiegħu biex inkunu xhieda tal-verità tiegħek quddiem il-bnedmin kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-poplu: Jiena Ludi twilit f'Tarsu ta' Ċiliċja, imma trabbejt f'din il-belt f'riġlejn Gamaljel u tħarriġt bir-reqqa fil-ħarsien tal-liġi ta' missirijietna. Jien mimli ħeġġa għal Alla kif ukoll intom ilkoll illum. Jien ħatta sal-mewt kontra min qabad din it-triq tal-mulej, u rbatt u tfajt il-ħabs irġiel u nisa kif jista' jixhidli l-qassis il-kbir u l-kunsill kollu ta' xjuħ. Kien min għandhom li jiena ħadd titri għal ħutna u mort Damasku biex lil dawk ukoll li kienu hemm inġibhom marbutin Ġerusalemm u jkunu ikkastigati. Imma jiena qusejjer kif kont qrib Damasku, f'daqqa waħda l-ħabta ta' nofsinhar dawl kbir mis-sema idda madwari. Waqajt mal-art u smajt leħen jgħidli: Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? Jien wieġibt: Min int mulej? U qalli: Jien Ġesu ta' Nażaret li inti qiegħed tippersegwitah. Dawk li kienu miegħi raw id-dawl, ma ma semawx il-leħen ta' min kien ikellimni. Imbagħad jiena għedt: x'għandi nagħmel mulej? U l-mulej qalli: Qum u mur Damasku, hemm jgħidulek kull ma għandek tagħmel. Billi ma stajtx nara minħabba d-dija ta' dak id-dawl, mexxewni minn idi dawk li kienu miegħi u hekk wasal Damasku. Hemmhekk kien hemm wieħed jismu Ħananija, raġel sewwa skont il-liġi, li kellu fama tajba mal-lut kollha li kienu joqogħdu hemm. Ġie għandi, resaq fuqi u qalli: Sawl, hija, ħu id-dawl. Dak il-ħin stess bdejt nara u nħares lejh. Imbagħad qalli: Alla ta' missirijietna għażlek biex tara fir-rida tiegħu, tara lil dak li hu l-ġust u tisimgħu ikellmek f'ommu stess. Għax inti qatt trid tixhed għalih quddiem il-bnedmin kollha fuq dak li rajt u smajt. U issa x'inti tistenna? Qum, tagħmet u nħall minn dnubietek, int u ssejjaħ ismi. Il-kelma tal-mulej. More
Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Galatin. Ħuti, intom smajtu bl-imġiba tiegħi meta kont għadni fir-reliġjon Ludija, kif kont nippersegwita bisħieħ il-Knisja ta' Alla u nfittex l-inħarbata, u kemm kont il-qudiem fir-reliġjon Ludija fost il-poplu tiegħi aktar minn sħabi kollha tampari, imġennen kif kont għat-tradizzjonijiet ta' missirijieti. Imma meta dak li għażilni sa minn ġu fommi u li sejjaħli permezz tal-grazzja tiegħu oġbu jirrelevali lill-ibnu biex inħabbru fost il-ġnus, minnu fih bla ma qatt infittex li nieħu parir minn għand bnedmin tad-dem u l-laħam, bla ma tlaj Ġerusalem għand dawk li kienu oppost li qabli, jiena mort fl-Arabja u mbagħad rġejt lura lejn Damasku. Mbagħad 3 snin wara tlajt Ġerusalem inżur lil Kefa u bqajt miegħu 15-il ġurnata. Mill-apostli l-oħra ma rajt lil ħadd ħlif lil Ġagbu u l-Mulej. F'dan li qed nikdbilkom nixħed quddiem Alla m'iniex nikdeb. Mbagħad mort fl-inħawi tas-Sirja u ta' Ċiċilja. Il-knejjes ta' Kristu fil-Ludija kienu għadhom qatt ma raw wiċċi. Kienu semgħu biss in-nies jgħidu li dak li darba persegwitana issa qiegħed iħabbar il-liġi li darba hu jrid jeqret. U huma faħru lil Alla minħabba fija. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 u qalilhom: morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jsieħbu l dawk li jemmnu. F'ismi ikeċċu xjaten, jitkellmu bil-isna ġodda, jaqbdu srieb b'idejhom, u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmilhomx ħsara. Iqiegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. Il-kelma tal-Mulej.
Smajna li l-Apostlu missierna stess jiġbor fi ftit kliem l-esperjenza li qegħdin niċċelebraw. Waħda mill-littri tiegħu li smajna fit-tieni qari llum jgħid li Alla li sejjaħlu sa mill-bidu fil-misteru tal-ħolqien tiegħu laqgħu ma' ibnu Ġesu u taħ missjoni. Aħna dan qegħdin niċċelebraw illum. L-net qegħdin nirringrazzjaw il-Alla tal-Apostlu missierna San Pawl. Aħna m'għandniex festa ta' twelid ta' San Ġwan ta' San Pawl bħalma għandna it-twelid ta' San Ġwan il-Battista. Imma illum qegħdin niċċelebraw it-twelid tiegħu bħala nisrani għaliex il-Magħmudija hija twelid tagħna fi Kristu. Nistgħu ngħidu li din il-festa tħares ukoll lejn il-festa li nagħmlu fid-29 ta' Ġunju meta niċċelebraw il-martirju tal-Apostlu missierna flimkien mal-festa tal-martirju ta' l-Apostlu San Pietru. Aħna illum nirringrazzjaw il-Alla tal-li sejjaħ il-dan Pawlu, isem ieħor tiegħu Sawlu, li twilet u trabba f'Tarsu taċ-Ċiliċja llum fit-Turkija, imma mbagħad tgħallem f'riġlejn Gamaliel bħalma hu stess jgħid f'Ġerusalemm. Minn familja Ludija kien akkanit ħafna għat-traduzzjonijiet ta' missirijiet u għal-liġi. U meta sema bit-triq kif sejħaru it-triq tal-mulej għamilla gwerra. Il-trasformazzjoni ta' San Pawl li aħna qegħdin niċċelebraw hija trasformazzjoni kif jgħidu stess minn għadu għal dak li jiġi msejjaħ minn Ġesu stess biex iwassal il-bxara tajba, l-aħbar tajba tal-imħabba ta' Alla jew tal-grazzja tiegħu lill-ġnus fostna wkoll. Din hija festa waħda mill-festi li protagonista tagħha hija d-dawl. Jekk aħna naqraw ir-rakkont tal-konverġjoni ta' San Pawl naraw li fit-triq ta' Damasku dan ir-raġel mimli rabja, mimli kefrija għall-insara jiltaqa' ma' dawl kbir, dija kbira. U fl-istess ħin mbagħad jgħaddi mit-trasformazzjoni fiżika ta' wieħed li ma jibqax jara għax dak id-dawl jagħmih għal wieħed li fil-Magħmudija stess jerġa' jakkwista d-dawl. Dak li jiġri fih fiżikament huwa sinjal ta' dak li jgħaddi minnu it-trasformazzjoni tiegħu spiritwali. Jgħaddi mid-dlam ta' dnub għad-dawl tal-imħabba tal-ħniena tal-grazzja ta' Alla. Pawlu l-Apostlu missierna jagħmel din l-esperjenza qawwija propju f'ġismu, fil-perċezzjoni tiegħu. Imma minnu wkoll u fih isseħħ din it-trasformazzjoni spiritwali li aħna nitolbu fuqna l-koll. Din il-festa li aħna niċċelebraw fl-aħħar ta' Jannar hija kollegata tħares lejn festa kbira lina li hija dik tal-10 ta' Frar. L-antifona tal-10 ta' Frar dik li tibda l-Quddisa biha tieħu silta mill-profeta Eżajija. Il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. Kemm sabiħa din biex ngħidu hekk din l-analogija din il-fatt li l-antifona tal-festa ta' San Pawl missierna tal-konverżjoni ta' Malta hija wkoll festa ta' poplu li iltaqa' mad-dawl ta' Ġesu. Dak li San Dunkarm isejjaħlu l-oħla dawl. L-oħla dawl. Ftakar li lila bl-oħla dawl li bist. U d-dawl li żjed ħelu, l-oħla dawl, huwa d-dawl tal-Evanġelju. Id-dawl li miegħu iltaqa' San Pawl fit-triq ta' Damasku. Għalhekk meta nistaqsu lil nfusna ma' din il-festa lilna l-Maltin għandha xi messaġġ għalina.
Fil-konverżjoni tal-Apostlu missierna dak li huwa msejjaħ mit-tnissil tiegħu, imma mbagħad fil-laqgħa tiegħu ma' Ġesu jieħu missjoni li xandar il-ħniena tal-mulej lill-ġnus, aħna naraw wkoll l-istedina għall-konverżjoni tagħna. Li ngħaddu mid-dlam ta' ħajjitna għad-dawl tal-ħniena u tal-grazzja ta' Alla. Li forsi manka minn għajnejna jew il-qxux tal-mibeda, tar-rabja, tal-preġudizzju li kultant javvelenaw lejxin bħala komunità. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' Pawlu missierna anke għal postijiet imbirka bil-konverżjoni bit-tagħlim tiegħu. Twieled fit-Turkija f'Tarsu imma trabba Ġerusalemm u għalhekk nitolbu llum ukoll bl-interċessjoni tiegħu għal Palestina, għal Iżrael, postijiet li hu kien jaf tajjeb ħafna. Minn hemmhekk imbagħad salpa biex imur Ruma u għadda fostna. Jatina l-aħbar tal-qawwa ta' Ġesu li taf tfejjaq, qawwa li tgħaddi lil kull wieħed waħda minna, mid-dlam għad-dawl. Nitolbuh lill-Apostlu missierna San Pawl biex jibqa' mal-poplu tagħna, jinterċedi għalina u aħna li nifirħu fil-konverżjoni tiegħu, fil-laqgħa tiegħu ma' Ġesu, nitolbu wkoll li din tkun l-esperjenza tagħna li aħna niltaqgħu mad-dawl ta' Ġesu li huwa dawl ta' mħabba, dawl ta' ħniena, dawl ta' verità, dawl li anke meta jwissina iridilna l-aqwa ġid. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, f'natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġaf flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna nifirħu llum fil-mulej għalli xoġbu jsejjaħ fit-triq ta' Damasku lil missierna San Pawl biex jagħmlu għodda maħtura fidejh ħajwassal ismu lil ġnus. Nitolbuh bil-ħerqa kollha biex il-bxara t-tajba tiegħu tasal sa truf l-art kollha. Missier, dawwal bid-dija tad-dawl tiegħek lill-Knisja biex twassal bla mittifes it-tagħlim li waslinna ibnek lill-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għamel li l-ġnus kollha tad-dinja jilqgħu bil-ferħ il-kelma tiegħek, kif imliet bil-ferħ lilna lil-qajnija mingħand missierna San Pawl. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, birek il-familji kollha tagħna biex jissaħħu dejjem iżjed fuq it-tagħlim tal-Apostli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Missier għamel li aħna li lqajna l-kelma tiegħek minn fom l-Apostlu tal-Ġnus nibqgħu dejjem fidili għal din is-sejħa biex dejjem nemnu fik u nistqarruk, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier għejn lil dawk li m'għadhomx jemnu jew ma jgħixux il-fidi tagħhom biex mill-ġdid iduqu l-ħlewwa tal-fiduċja fik u jerġgħu lura fi ħdanek, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier qawwina bil-grazzja tiegħek biex inkunu dejjem xhieda tal-Evanġelju fid-dinja minkejja t-tiġrib li niltaqgħu miegħu, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nissier ġieħ il-ħidma u tħabbrik fostna tal-Apostlu Missierna San Pawl, għatila li ma nixdu qatt il-fidi ngħixuha kif tixtieqna inti u ngħadduha bla mittifsa lil uliedna bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu. Aħtiġijiet tagħna Għatina l-grazzja mulej li aħna nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa. L-Ispirtu Santu jimlina dak id-dawl tal-fidi li bih dejjem dawwa lill-Apostlu Missierna San Pawl biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irrodulek ħajr.
Inti r-raj ta' dejjem, ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisa permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġgħuha dawk stess li int qed bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddis tassew int mulejn tilajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħi bati, ħal-ħobb, srat il-ħajr, qasam, tal-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli b'mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl u l-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet li tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru lil minu ħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaxkijek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnobietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li sanqarru għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlistni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf talla. Dan hu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Amen.
Nitolbu. Mulej Alla tagħna bis-saħħa ta' tqarbina mqazza li għamilna, ħeġġiġna b'dak in-nar ta' mħabba li bih kebbist lill-Apostlu missierna San Pawl fil-ħsieb u l-ħerqa tiegħu għall-knejjes kollha bi Kristu Sidna. Illum iċċelebrajna għalmenu hawnhekk fil-katedrali l-festa tal-konverżjoni tal-Apostlu missierna. Fil-knejjes kollha ta' Malta u għawdex għadha niċċelebraw it-22 ta' Jannar il-festa ta' San Publiu, prinċep ta' din il-gżira. Tradizzjoni tajt li x'aktarx il-dar tiegħu fil-kapitali Melite kienet propju hawnhekk. Almenu inti ħireġ mill-katedral hemm mhux biss statwa ta' San Publiu hemm ukoll skrizzjoni bil-Latin li tajt li tradizzjoni tajt li l-ewwel dar tal-isqof kienet ukoll id-dar fejn kien jgħix San Publiu, prinċep jew kap, protos tal-gżira ta' Melite. Nitolbu ħafna bl-interċessjoni ta' San Publiu għalina l-Maltin u l-Awċin u anke għal-kapijiet kollha tagħna, ċivili u reliġjużi, għax hu kien it-tnejn skont it-tradizzjoni. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Infakru li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd u tarif ieħor fuq il-website bkids.mt. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.